Padre Filip Kutajer, għal darbo ħarajiet maqom, b'din il-sensi la taħsibijiet, riflessjonijiet dwar l-impenn missjonarju li l-kol kem maħna pala insara għanna nħossu li huwa dmir tagħna, nħobbuh, nadduh lill-oħrajn, nħeġġu lill-oħrajn u fuq kollox niċċelebraw għax il-ħidma missjonarja bħalmedna li hija l-ħidma tal-Knisja, l-identità tal-Knisja ma tistax teżisti Knisja mingħajr ma tkun missjonarja. E kien komplu nirriflettu dwar dan li huwa fundamentali fis-sejħa tagħna. Fl-aħħar ħsibijiet li qsamt magħkom hekk tkellimna dwar is-sejħa doppja missjonarja, dik li jiena nkun missjonarju skont l-istat tiegħi fiċ-ċirkustanzi li qed ngħix fihom anke li nibqa' Malta, u s-sejħa l-oħra li nkun missjonarju għaġġentes billi jiena mmur f'pajjiżi tal-missjoni. Ħankompli nibni fuq dan il-ħsieb il għaliex nixtieq li nkompli niddistingwi biex ikunu aktar idejat ċari quddiemna meta niġu biex ngħidu x'inhu l-impenn tiegħi bħala persuna li rċifejt il-Mammudija quddiem din is-sejħa. Il-missjonarja, is-sejħa missjonarja komuni għall-insara kollha jridu nagħmlu distinzjoni bejn il-missjoni għaġġentes li huwa dak il-missjonarju kif qedna tiġa li jitlaqa l-pajjiżu, jitlaq il-pajjiżu u jmur f'pajjiżi oħrajn biex jandar il-kelma tagħha. Kif jgħidilna d-dokument tal-Konċilju Aġġentes fin-numru 6. Illi aħna msejħin biex jekk il-mulej nħossu li qed jagħtina din is-sejħa din il-vokazzjoni ma ngħidulux le li mmorru nxandru b'xara tajba f'pajjiżi oħra. Meta nitkellmu kemm minn missjonarju li jitlaq pajjiżu u anke minn missjonarju li jibqa' f'pajjiżu, nużaw kliem ieħor li għalkemm il-koll bħalma qedna tiġà għandhom l-istess għeruq u jirreferu għall-istess qasam ta' ħidma fil-Knisja, però hemm xi differenzi bejniethom. Fost dawn insibu l-kelma evangelizzazzjoni. L-lum ħafna drabi qegħdin nużaw flok il-kelma missjoni missjonarju qegħdin nużaw il-kelma evangelizzazzjoni. Hija l-istess, hemm differenzi, fiex qiegħda d-differenza. Ġeneralment din il-kelma evangelizzazzjoni nużawha meta bħala nisrani tkun qiegħed taħdem ma' nsara prattikanti, insara li jgħixu l-fidi tagħhom. U dan rridu nkomplu nevangelizzawhom. Ħalli komplu jissudaw fil-fidi, ikomplu jimmaturaw, ikomplu jikbru. U dan jew nieħdu pajjiżna li tista' nistgħu ngħidu li huwa pajjiż li jemmen, pajjiż Kattoliku, neħħi xi eċċezzjonijiet, però huwa pajjiż li aħna li qegħdin ngħixu Malta is-sejħa tagħna li nkomplu nevangelizzaw. Il-katekiżmu, l-omelji tal-nhar ta' ħadd, ix-xandir tal-kelma fuq il-medja, gazzetti, radios, ara dak huwa xogħol ta' evangelizzazzjoni. Tiġà il-poplu huwa mrawen fil-fidi, però nafu li d-dinja mixja ma tieqaf qatt, importanti li nenfasizzaw fuq il-kontinwazzjoni tal-formazzjoni tagħna, il-formazzjoni permanenti, kontinuata, allora kontinuament ix-xogħol tal-evangelizzazzjoni qatt ma jista' jqaf. Dan jgħidulna ċaru tont l-Aġġentes fin-numru 13. Imbagħad hemm kelma oħra li qegħdin nisimgħuha spiss. Evangelizzazzjoni ġdida. Frażi li tintuża ġeneralment meta il-persuna qed twettaq il-ħidma tagħha ma' nies li darba kienu insara prattikanti, però issa m'għadhomx daqs qabel. Dawk li qed jitilqu l-prattika tal-għexin tal-vokazzjoni nisranija tagħhom. Kemm huwa importanti li dan ukoll nistgħu nagħmlu f'Malta. Għax f'pajjiżna għandna min li darba kien jgħix il-fidi u llum m'għadux? Għandna min li jistqar pubblikament li huwa għatiju. Għandna min li jgħix il-fidi, però dik il-fidi għajla ta' nhar ta' ħadd għax nafu mis-servejs li saru kemm anke l-qudies tal-ħadd tibbaxxa fl-attendenza. Hemm min jgħidix il-fidi tal-funerali, tal-ewwel qarbina, tal-festa li tiġi darba f'sena. Ekku dawn huma li qegħdin jgħixu l-fidi fil-periferija, li mhumiex qegħdin jgħixuha fil-profondità tagħha, dawn hemm bżonn nevangelizzawhom bis-serjetà. Irdu mmorru u nieħquhom għaliex tiġà il-fidi fihom qiegħda tmut, qiegħda tmajna, qed jaqgħu f'ċerta apatija, indifferenza, hemm bżonn xi ħadd li jarġa' jqabbad dak in-nar, iħeġeġ dak in-nar li darba kien hemm
u sallum li qed jintefa'. Dan nirreferu għalih meta ngħidu dik il-frażi evangelizzazzjoni ġdida. Evangelizzo ġdida għaliex ġdida, mhux għax il-kontenut huwa ġdid, il-kontenut qatt ma jista' jkun ġdid u differenti dejjem l-istess kontenut il-mulej Ġesu u dak li Ġesu għallimna. Però anke ngħidu evangelizzazzjoni ġdida, għaliex għax dina isseħħ minn persuni imġedda, jeħtieġ li aħna ikunu persuni imġedda. Lex jekk inti persuna m'intix imġedda fl-ispirtu, ħadd ma jagħti minn dak li m'għandux. Jekk inti ġi qed tgħix ċerta apatija indifferenza, m'hemmx ħeġġa fik kif sa tmur tħeġġeġ lil minu nieqes mill-ħeġġa. Jista' għama jmexxi l-lama, mhux jitnejjaqgħu fil-ħofra. Għalhekk importanti li l-evangelizzazzjoni ġdida hija ġdida x'isseħħ minn persuni imġedda. Hija ġdida wkoll għaliex ħafna drabi kollha bżonn nużaw strateġiji ġodda, metodi ġodda. U allura rrid nadatta anke l-evangelizzazzjoni għaż-żminijiet tal-lum. U b'dan il-mod issir evangelizzazzjoni ġdida. Filwaqt li l-kontenut jibqa' l-istess u l-ebda nisrani ma jista' jmissu għas il-Papa, imma l-mod kif nirrappreżenta l-kontenut, il-mod kif inwassal il-kontenut hemm bżonn ikun imġedded ħalli jasal anke liż-żgħażagħ speċjalment skont iż-żminijiet li qegħdin ngħixu fihom. Imbagħad hemm kelma oħra li tajmli nagħmlu enfasi fuqha il-proklamazzjoni. Kelma li meta tinduża nkunu qed nirreferu għal dik il-kelma li ssir mill-Knisja lill-popli li jkunu għadhom qatt ma semgħu l-bxara t-tajba. Għal qabel konna nużaw il-kelma missjoni, missjonarju li mar, ma l-lum miktar tinduża aktar il-kelma niproklama. Niproklama l-ewwel darba. Meta qed imur niproklama xi ħaġa li bihom qatt ma semgħu. Din jaqrib ħafna l-frażi dik li użajna u tkellimna minnha tiġa missjoni agentes, għalkemm mhux dejjem hija sinonima. Propjament huwa Ġesu li wetta din il-ħidma fit-totalità tagħha għax kienu li proklama għall-ewwel darba s-salvazzjoni, jiġri l-ewwel u l-aqwa proklamazzjoni saret minn Ġesu. Kienu li b'mod ġdid l-ewwel wieħed li proklama s-saltna tal-lejha foskom. Però aħna wkoll illum fismu rridu mmorru speċjalment għal pil-ġnus pagani li qatt ma sewgħu biex xandir tal-bxara t-tajba u li proklamaw. Ma dawn il-kelmiet li għamilna referenza għalihom u li jitlu fis-suġġett tagħna, hemm kelmiet oħra li jintużaw u li ta' min jagħti kasom. Però nitkellmu dwar dan fil-laqgħa li jmiss magħkom. Il-mulej jagħtikom is-sliema.